Huwa kruċjali għal futur ta' pajjiżna li n-negozji li operaw mat-turiżmu jaddattaw u jagħmlu t-tibdiliet neċessarji sabiex it-turisti jkollhom esperjenza tal-aqwa kwalità f'pajjiżna. Dan intqal f'artiklu fit-Times minn Silvan Mifsud u Alan Arrigo, membri fil-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ, fejn spjegaw li minkejja li ċifri qed juru li l-infiq tat-turisti żdied fl-ewwel kwarta din is-sena, ikkumparat ma l-istess żmien fl-2019, dan effettivament jirriżulta li mhuwiex minnu. Mifsud u Arrigo li l-hom snin joperaw fil-qasam turistiku qalu li meta wieħed jikkunsidra l-impatt tal-inflazzjoni fuq il-valur tal-flus, jirriżulta li l-infiq tat-turisti fil-verità naqas. Dan ifisser li għalkemm l-infiq tat-turisti kull lejl kien ta' 97 euro fl-2019 u dan żdied għal 108 euro, meta wieħed jaġġusta dan l-ammont bl-impatt tal-inflazzjoni, jirriżulta li fil-verità turisti nefqu 95 euro kull lejl u allura evidentament meta wieħed iqis il-fatturi kollha, it-turisti qed iħallu inqas flus fl-ekonomija tagħna. Fl-analiżi tagħhom Arrigo Mifsud ifakru li t-titjiriet mir-Renju Unit naqsu matul l-ewwel kwart ta' din is-sena fil-waqt li żdiedu b'mod konsiderevoli fil-prezz. Allura meta wieħed jikkumpara r-riżultati tal-ewwel kwart ta' din is-sena mal-istess perjodu fl-2019 ma jkunx qed jara l-istampa vera tas-sitwazzjoni. Silvan Mifsud u Alan Arrigo spjegaw li għalkemm l-analiżi inizjali turi riżultati pożittivi għal pajjiżna fil-qasam tat-turiżmu, huwa importanti li wieħed jifhem u jinkludi l-impatt tas-sitwazzjoni ekonomika. Huma appellaw sabiex in-negozji jadattaw għar-realtà li għandna f'pajjiżna, dan għaliex jekk in-negozji ma jagħmlux hekk, it-turisti se jkollhom esperjenza ħażina tal-btala tagħhom f'Malta.